Nilqakom għal programm numru 15 podcast Bużu Premier. Din id-darba għandna magħna lil Keith Perry, il-President ta' Sliema, li semmejnieh ġimagħtejn ilu ma' George Gallia tliet ġimgħat ilu, kemm jgħaddi żmien, minħabba li qegħdin partnership mhux fil-futbol, fil-futbol mhumiex. Però f'restaurant, fil-business, fil-negozju ta' George's Kitchen. Ekku, għonet nirringrazzjak tal-istedina u najdlek proset ta' dal-program, għax vera interessanti. Thank you. Ħobna rom u għax huma diretti, allura huwa l-istil tiegħek naf. U apprezzajt ħafna li sar podcast ta' din il-xorta. Lejjina li qed nippruvaw nagħmlu biex nixbdu il-pubbliku lejn il-ground lejn il-futbol Malti. Għax lejn il-ground il-kultura Maltija għadna lura. Speċjalment inti President ta' Sliema, fuq dirri tinkelmek, għandkom tim jiena għalija sal-bieraħ stess qed nitkellem ma' Sandro Mikallef bħala kolleg bħal ħabib. Sandro jini nafu ġiti fermija replay niftakar. U għet nitkellmu fuq il-telefon għetlu Sandro għetlu kif qed nara l-ħamrun. ħadd ma jista' jismagħhom bħala futbol, bħala teknika qed ngħid. Ħlief l-iktar tim li nara, però half time, jilab half time jew l-ewwel jew it-tieni half Sliema. Sliema jagħmlu half iġennuk. U għandhom biex jikkompetu sew qawwin ma' ħamrun. Perdu jilabu 90 minuta, mux 45 minuta. Ek narom, per dwar din issan kelmek. Irrit nfakkar ukoll biex nibdew mill-ewwel bit-tajjeb li kenna l-ewwel top 6, l-ewwel round ta' t-tieni fażi ta' top 6 fejn Ħamrun rebħu l-Valletta u Hebxejn, Florjana rebħu l-Marsaxlok 2-1 u Sliema irbaħtu l-Birkirkara 2-1. Biex bekk issa Florjana jinsabu l-ewwel post, Ħamrun 25 punt inqas, Valletta u Sliema viċin ħafna 22 punt, ma Saxlok 18 Birkirkara qed narhom sejri l-lura għall-ewwel round biex ikunu mal-ewwel 2 jew mal-ewwel 4. Qed narhom jien però għad baqa' l-lob. Għad baqa' diversi lob li rrid ngħid ukoll, però biex inħalluha għal Black Antonieri, ħjan nitkellmu ftit miegħek, Keith. Keith, dak li qed lek jien issa. Li Sliema qed narhom tagħmlu half time ġennew waħda dawn l-istess tim ġara. Jew il-kontra. Aħna provajna noħolqu daqsxejn ta' stabilta u ingredienti. L-ingredienti kollha ħanajtek biex ikollna tim ta' ċertu livell. Ovvjament il-bażi tagħha hija technical staff li jenna ninvestu fit-technical staff, żammejna l-istess group, immexxin minn Paul Zammit. U flimkien ma' Paul anki t-tim li bnejna ċertu barranin li baqgħu sena wara l-oħra, minn ilu 4-3 years magħna, ġifieri provajna noħolqu ċertu stabilità. Iva rrid xtaqt nara iktar da season sissa. Naħseb li t-tim qed joqgħod ħafna iktar issa għax kellna quite a few new faces ukoll. Bis iva, jkun hemm momenti naqra ħanajtek relaxed, ma nafx xirrit ngħid, ħantik eżempju, l-logħba labna fil-ġubili ma' Birkirkara. Konna dominanti all the way u l-aħħar 4 minuti, l-aħħar 3 minuti lajna żewġ goals. Dawk il-momenti nkun ħammut naturalment meta jiġru daw l-affarijiet, imma biex intik eżempju. Ikun hemm dawk il-momenti irridu ftit iktar konsistenza, imma nemmen li l-ingredienti hemm qegħdin. Fil-fatt ġajtu ma' Birkirkara anke dil-logħba tal-ħadd. Birkirkara ma kienx ħażina. Tajjeb, però t-tieni ħaf xorta kontu aħjar, vera huma bi plejer inqas. Ma rtiraw ħafna Birkirkara fit-tieni ħaf meta ħarġu kienu rtiraw. Ma kontu aħjar. Aħna konna aħjar. Kontu aħjar. Fil-fema tiegħi. Per eżempju xin ħareġ u dana plejer żagħżugħ, jien iktar niftakar missieru minn naħseb missieru jiena. Magri Overend, li kien jilab. Ekku, Ġonti. Ġonti missieru.
naħseb li żgħir aħjar minn missieru. Ma differenti. Imma anke meta ħareġ mat-tim nazzjonali għamel differenza. Raġa kif ħareġ magħkom għamel differenza. Kellhom pożizzjoni differenti fil-pitch, allora ma tantx tista' tqabbel ħanajtek. Imma Edem kuntenti ħafna bih il-fidni jien ngħid il-verità kon morna lih qabel ma mar mal-Furjana wkoll, konna viċin ħafna li niffirmawh. Biss kuntent ħafna li ħadni. Għax dak jiġi l-kuġin ta' Gregory minn għalija. Ekku, dawk familja dawk. U anka Gregory kien mar mal-Furjana. Ekku. Li tkun teba fil-CV tagħhom. M'hemmx tagħmel, affarijiet li jiġu. Niftakar kont ta' żmien kont inti sew. Kienu ħadwa bi kbira ħafna slimizi li Martin Gregory mur mal-Furjana, ġiviri, meta mar Ġonti, ġiviri. Ġonti, jaw, mux Ġonti, għax Ġonti Birger Kara u Slima. Iż-żajr, Birger Kara. Għax il-papa najtu l Ġonti aħna. Imma Adam kien mar mal-Furjana u ħadni vera kien end of contract, kont xtaqtu ħafna jiġi magħna u għalija. Simi Spuda, kuxie? Iva, żgur. Intom għantom nies mill-gbar net. L-lum għanna 400 tifel u tifla. Kif kontat ngħidlek anke qabel programm minn 42 nationalities. Dik, minn 42 nazzjon. Naħseb unika għal Malta nimmaġina. Immiva għanna akkademja li tiffunzjona tajjeb ħafna. Għanna coaches, għanna kważi 28 coach li bil-licenzi l-lum li huma jekk toqgħod tara kemm minors, il-17s, il-15s, kollha sejrin tajjeb. Nagħtu ħafna enfasi fuq l-akkademja, aħna nieħdu pjaċir ħafna ntellaw it-tfal naraw il-progress tagħhom biex jaslu mal-kbar. Dak huwa l-iskop fl-aħħar mill-aħħar. Hemm xi ħaġa li jiena nammira wkoll li għandek plejer li huwa Slimiż, bandiera Slimiża, Noel Turner. Ekku. Li niftakar isemmi dak x'kien jismu Sur Ġuże li kien jgħallem in-nesri fil-bidunet. Giusi Fava. Li beda n-nursery. Li beda n-nursery ta' Beda, tinsiex aħna konna l-ewwel nursery f'Malta fl-83. Ma kienx hawn nursery. Llum għadu hemm. Ekku, Noel għadu hemm. Giusi Fava li ħfirlu raġel kbir għal tasliħ ma jmin kien ikkrea. Immem l-injection f'Noel. Noel kien tifel li trabba fin-nursery għadu hemm. Għandna l-coach Leli Fabri li kien tal-bidu wkoll hemmhekk li baqa' magħna illum qiegħed magħna vera neħu pjaċir naraħ jikkoachja. Għax il-coaches old school jogħġbuni ħafna. Dan new isu ħafna softness idejjani jiena. L-old school toġobni miss. U Leli ġej mill-ħal-qormi, Kaġa ma naqblux ma jkollu l-festax, joġbu l-aħdar il-bqija. U kol. Naqblu. Iġvinti ma tħobx taħdar u kol. Le, ma nilbsux, la jien la u li di, għat ma kena xej aħdar id-dar. Mela u l-beltin u l- Aħna slimizi, aħna fejtħol aħdar u naturalment il-Neptunes. Għax il-Neptunes jgħidu li huma tal-Furjana. Huma Furjanizi. Fil-fatt huwa ekku, huwa jiena f'ħajti aħna laq 54 ġimgħatej oħra u qatt ma tħalt il-Neptunes. Qatt ma tħalt il-Neptunes, imma dik l-importanti mhux il-birthday. Ħaqqa ma daħluk issa. Lena ma nidħol qatt. Jekk jagħmlu dak il-party hemm. Qatt ma nidħol. Ma tmurx. Le, żgur li le. Kit, inti wkoll kont il-bniedem flimkien ma' Viktor Kassar li ħloqtu l-MPL. Ħloqtu dan li jiena għalija nibqa' ngħid li tajtu injection qawwija lill-futbol Malti. Futbol Malti qed imut. Dak ma kienx miet, għax kieku ma qamx. Jew ixu xtajtuh, jew qajjimtuh. Ħanajdlek, konna diskutejna l-MPL jenu Viktor way back naħseb fi żmien il-Covid jekk minister żball. Konna minna xi online meetings dak iż-żmien ma' sħabna u konna diskutejna l-idea li noħolqu l-MPL, ovvjament żviluppat sens ħafna l-MPL. Ma laqwa l-ħolma mbagħad il-ħolma ekku, kienu daħlu ħafna nies anki jikkontribwixxu fiha niftakar Dione, il-Ħaġġ, Mario De Bono, kienu daħlu, marrit ninsa l-ħadd, imma daħlu ħafna nies u mbagħad jagħtu l-idejat.
Fil-bidu konna qabbadna avukat il-Chris Bonnet, way back, konna morna ntaqgħu miegħu jienu Viktor Kassar. Għabel sa' ministru. Qabel ma sar ekku. Biex isu joħloq anki l-istatut. U kien hemm Joseph diġà Muscat jew? Le. Umbat l-ewwel chairman li kellna kien Robert xkudjomu Mikallef. L-ewwel chairman li kellna. Ta' Marsa Xlok dak, niftakar. Marsa Xlok dak iż-żmien naħseb Santa Lucia kien. Santa Lucia, jiva niftakru. Kien l-ewwel wieħed, ovvjament fil-bidu. Administrator jagħti courses fl-administration. Ekku, kienet fl-infanzja, allura it was a learning process, ħanajtek, kollha konna tnitalmu. Eventualment mbagħad meta aħna konna fit-Challenge League, mbagħad dik is-sena daħal Joseph u f'dik is-sena jien ma kontx fl-MPL għax kont Challenge League, għax kienet għal-Premier. Mbagħad l-ewwel laqgħa li kelli li attendejt jiena wara Challenge League kienet lejt bħala observer wara li konna ġejna promoted. Konna promoted, insomma kont lejt bħala observer. Ovvjament illum żviluppat ħafna u evolvit ħafna. Ġifieri fil-ferma tiegħi Joseph bħala chairman u Alan ukoll tawa dimensjoni differenti għal diversi raġunijiet. Ovvjament il-knowledge ħanajtek u l-kuntatti qed tifhem. U naħseb jiena aħna l-ħolma tagħna at the time kienet jekk nisser żball li within 5 years nieħdu il-league bħala Premier. Ovvjament bl-introduzzjoni ta' Joseph bħala chairman, digit fast forward, mhux bniedem li ħajstenna 5 years, next year neħduh. Taf xirrit ngħidlek, allura he fast forwarded all our ideas u ta' dimensjoni differenti. Ikollna laqat ħelti ħafna fil-fema tiegħi fej qabel konna aktar parrokjali, xtajdu la tribali. Tribalizmu, parrokjalizmu. Eġa li trid, ma. Prova jaqtalna dik fej aħna flok naħsbu fina nifusna bħala clubs naħsbu ktar għal Premier, għax qabel kien sintomu, kien problema li konna imbatu ħafna minna. Naħseb illum tana dik il-bilanċ fej aħna l-ewwel irridu naħsbu fuq il-league innifsu u l-Premier Clubs u x'nistgħu nġibu bħala Premier Clubs. Rather x'jaqbel lili u x'jaqbel lilek, so on and so forth. Diffiċli, Ħanajdlek, irrid tkun hemm naqra element ta' disċiplina wkoll magħna l-clubs għax jekk ma xi kultant taf inti tispiċċa isek. ċiliet l-etika u targumentaw. Tiġġimma kelkowa, intom tagħmlu laqa fix-xahar? Ekku. Tiġġimma kelkowa? Il-bieraħ billi, il-bieraħ. Kienet interessanti. Għandek xi ħaġa xtejdilna? Ovvjament. Kellkom xi argumenti? Jew affarijiet Le, aħna ġeneralment mhux argumenti, niddiskutu l-affarijiet li jkun hemm attwali u tal-futur, jiġifieri iddiskutejna affarijiet interessanti ħafna, tana tefa' fuq il-mejda idea fenomenali, Dr. Muscat, u ovvjament ma naħsibx li hemm at liberty llum li ngħid x'iddiskutejna x'għadna għaddejjem f'diskussjoni biss xi ħaġa li żgur favur il-logħba. Favur il-logħba dejjem. Jien napprezza x-xogħol tagħhom daw hemm. Per eżempju, nisma' ħafna mhux kulħadd, però tal-barranin li tidher tinħass ma nafx għaliex inħossa jien li mhux saddum li l-barranin ħadd infetaħ open għal kulħadd. Ħanajdlek. Tista' tagħmel tgħid jilagħbu disa' imma tirreġistra kemm trid. Ovvjament jien għandi l-opinjoni tiegħi bħala individu, mhux bħala klabb. Jien niftakar meta konna tilajn minn 3 l-4 kienu proponaw Birkirkara 4 dak iż-żmien. Ngħidlek way back 13 years ago. Jien kont kontri at the time. Wan kelli l-akkademja li kelli ħafna players u tu konna dak iż-żmien nippuxjaw ħafna. Fil-fatt min kienu kunu l-iktar timid b'saħħithom. Min ikollu l-Maltin u jtella bħal Hips, kellek dak iż-żmien Birkirkara Valletta daw kienu jtellaw it-tfal. Allora kont kontrija. Eventualment evolvejt ftit fi ħsieb. Waħda minn raġunijiet niftakart nitkellem ma' players Maltin,
Pal Mark Sherry niftakar jgħid li sma inti staġġib miljon barrani xorta jinħanilab. Fis-sens, I'm as good as them. That's the way. U l-verità, metu għat taħseb, da memx barrani u Malti, you're either a player or you're not. Kieku huk għat malab, il-Belġium u kien captain u etc. etc. Xorta, jien inħoss rather, iġviri l-lum jek tajd li trid titla minn 8 għal 11 najdlek le. Najdlek le. Naħseb edin. Ovvjament bl-introduzzjoni tal-ħamrun issa, għax il-ħamrun ħaduna to another level fl-Ewropa, irridu naħsbu wkoll f'din il-ħaġa. Sawa, kemm tista' tirreġistra biex imbagħad mhux Biex ikollok neħħihom. biex imbagħad ikollok neħħihom, which is unfair ukoll tkun invested f'dawk il-barranin. Is-soluzzjoni mhux faċli, jien ngħidlek iktar milli mmorru nittalmu jekk ċoe nalmu li tfal tagħna kif għandhom isiru iktar strong. Jiena nara ħafna hemm kelma li għalija llum, the snowflake generation. Għaw ħafna tfal illum telajn, aħna l-ġenituri li qed nirrovinawlhom il-karattru. Bil-ftit. Bil-fsit. Jiena milux kelli diskussjoni, ħanajdlek minn fej ħarġeddi. Jiena tlajna bitfall għaw under 15, le, 16-year-olds kienu. Tlajna kamarata, is-sindku għamel massive xtajjatlu għaw event għal daw it-tfal tagħna kellna 100 hemmhekk. U mawtilajn it-tfal. U mawtilajn. Issa da mhux nistema popolari bdi, ma jiena xinħoss ħanajdlek. Is-sindku rid jagħti xtajdilgħu medalja l kull tifel. Rid jippreda ġifieri ġabu l-villaġġ hemm għamlu. U jiena ridni ħdejh u bdejt nara t-tfal tagħna tilajn. U hemm minni kon ħammut meta nara l-kull 3-4 boys b'tifel misluta ma' widnejh ta' 16. Jew xaru dajd fuq. Jien naħseb għandna morru back to basics f'dal-pajjiż. Aħna ġenituri, mhux it-tfal qed ngħid. Nibdew nagħlmuhom kif ikunu vera rġiel. Jiena naqra old school f'dawn l-affarijiet, imma iffissat f'dawn l-affarijiet. Il-mod kif nirrispettaw jien nara tfal ġieli deħlin laqqas jekknoliġġjaw lill-coach Paul Zammit. Il-coach tal-bar laqqas jekknoliġġjaw. I mean, jew jekk taf xirrid ngħidlek nixtieq li mmorru bek issa jiena forsi jien kont border della sala allura forsi tlajt naqra imma di ma niflaħiċ jiena. Qiegħda naħseb fil-DNA ta'kom Islimiżi. Id-darba l-oħra kont qiegħed mistieden fi programm ta' Endvin Monsignor, il-kampjonat. U kien hemm kien ma' Sliman fin ukoll. Iva. Kien hemm il-Viċi President Walter Arċola. Ekku. U qal li darba minnhom ħadha bi kbira ħafna qabel logħba tal-Ġubili. Semmih il-plejer miegħi, ma mhux se nsemmiha għax kien qed jitkellem miegħi personali mbagħad, mhux se nsemmi l-plejers. U daqallu joħod għamilha bi kbira di biċċa tazza ta'. Iva. Għallu biċċa tazza. U din jetta li l-Henry Bonello ġimgħa l-oħra jien. Għalli kiku jien nisimgħu kun plejer ieħor ngħidlu ma dak ma nilabx. Ħanajdlek x'naħseb. Għalli m'hemm l-ebda biċċa tazza. Kull logħba anka friendly tinżel biex tirbaħa. Aħna metajt fid-DNA. Aħna bħala Slima kif taf l-iktar li rbaħna. Il-Furjan jgħidu li huma. Le. Xi waħda l-ewwel ma nafx. Le, aħna għandna l-ewwel għandna trofi iktar minnhom. Ħanibdew minn hemm. L-aħħar waħda li rbaħna magħhom għaddejnihom. U t-tieni net aħna għandna 26 leagues, u għandhom 25.5 leagues, għax l-aħħar wieħed ħadu fuq il-mejda. Għax Johan Sajt għallijek, ma issa jaf Johan Sajt. Iva, u għatlu, le, u għetnajda l-Johan Sajt partikolari li nibqa nfemu u nispiegalu li league fuq il-mejda jiġi nofs league. Mela dawk 25.5 għadu. Battuta tal-futbol. Dejjem inħobb niċċajta u naqbad ma' Johan. Ħabib, konna dala sal fl-imkien ukoll.
Imma le, apparti minn hekk il-water polo, is-snima l-iktar li rebħu. Di fid-DNA tagħna rridu nirbħu aħna. Aħna ma niġbaw qatt. Naf li ħafna klabs jgħidu ħafna. Imma aħna mindu Mbagħad nies ma ġibux. Fil-water polo iva. Fil-water polo iva. Iġviri din hija xi ħaġa. Aħna ma ngħidux ara rbaħna somma, aħna l-pressure li għandna hija l-istorja tagħna. Dik tpoġġi l-pressure fuqna biex nibqgħu nirbħu. Fil-fatt ftit snilu għamilna rridu jagħmlu motto għaw li talbuni biex ngħid 4 kelmiet biex jagħmlu at the back of each kit. Tatu, le. Le, at the back. Full kit. We are not here to participate, we are here to win. That's all we care about is winning. U l-ħajja hija kollek. Jekk inti ma tqumx filgħodu biex tirbħilha l-ħajja qed taħli l-ħin. Allora daw l-affarijiet jiena. Nixtieq introduċu biss ftit. Kelli l-coach ukoll fil-passat u minn hawn selli għaliha xi li ma nkellmu żmien twil. Missier Andrej. Aġus? Mhux Aġus, le. Xkembri. Ekku, fakkarni x'isma' Xkembri, jilab magħkom. Ekku, il-papa tiegħu, ekku. L-istess, konni taxxaqna raħ jikkoċja. Old school, apparti coach bravissimo, konni hu pjaċir. Ma kienx ikollu tifel fl-under 15, jekk 24 players, 24 at training. Ara kemm kien iddixxiplinat. Għax id-disciplina fl-aħħar mill-aħħar, u di ma nistgħux nifhmu. Id-disciplina fl-aħħar mill-aħħar hija rewarding. Ġifieri dina hija xi ħaġa li fl-aħħar. Ronaldo, ġifier qabel training imur satej, qabel joqgħod satej wara, xi darbaħ kollox 40 sena għadu jirbaħ għadu jġielet u jagħti jitkeċċa biex jirbaħ. Jekk ħanibqgħu intellaw it-tfal fil-xejdu, ngezruhom u ħafna. Ġvin tiddejjek il-misluta u t-tatu? Le, ma ċiddej, mela ħaniftemu. Le, mux fuq il-players, fuq kulħadd tiddejjaqni il-misluta. Le, ma ġil m'għandhomx ikollhom. għaddejjin. Ija, ma ridomx fil-pitch, għanna meta jiġu fin-nursery bil-misluta, iva d-dejjaqni. U tatu suppost ma jkollhomx għandek 16, ħanejdu. Le, dik l-età, ismani, tatuż hija xi ħaġa oħra, llum hija artina fil-lum it-out of hand kulħadd m'għandix waħda, ma napprezza li hawn min joġobhom. Illum jekk tajt plejer idejjaqni bit-tatu aqbadhom kollha kważi u da. Ronaldo m'għandux, Le. Imma ifhimni, jien ma nagħmilix fuqi. Nħu pjaċir ma narom, nħu pjaċir nara l-arti fija, ma namilix flaqqas. Isma, jien għandi waħda. U għamilta ta' 70 sena. Issa. Ġifiri, għamilta x'dikja JJG. Hemm raġuni għaliex, J. John, J. Maratija, Janice, u G. Giuseppe Tifel li għandi żgħir. Pero JJG għax dak għamil 4 IVFs u kella 4 miscarriages. Allura, JJ u fl-aħħar ġie. Monna fil-kienu għamilna wahda kull wieħed Spanja, dikke JJG. Le, jiena mux neġanajt, meta najda di, milux kont fil-meeting ta' jistaw jitqu probli smawni. Ftal-coaches ta' nursery u għet najdra misma jinda l-stratetuż. U nara xie coaches nisdu l-komma, insomma, il-verita naqra old school. It-tfal jgħidu li antikwat, ma. Jimma d-dejani. Ġiviri ma. Le, mux id-dejjaqni per se. Aħna ma konna żgħar, ma kienx ikun hawn kulħadd bihom bħallu. Qabel kont iġibhom li jisom statri mqarbin ta' droga, hekk kienet. Jien idejquni daw li jaħsbu li għax għandhom nagħt pinġija li huma xi nies wow. Għandhom xi ħaġa xi beżżaw jiena daw l-affarijiet li kollu. Kollu bullshit għalija. Issa pereżempju ħansemmu din nkomplu fuq-il-futbol. It-tifel tiegħi jgħix il-Ġapan. U t-tifel tiegħi ma setax jagħmel tatu, ilu 20 sena hemmhekk. Minħabba li l-Ġapan jekk inti jkollok tatu diffiċli jħadmuk. Għax it-tatu ġol Ġapan huma magħrufin bħala l-Yakuza, il-mafja. Il-mafja tal-Ġappuniża. Rajt ħafna fuq il-Yakuza. Allura fil-fatt issa miegħi kien il-Ġapan, kien Spanja ġi miegħi,
ġeltu, mux ġeltu, ħajjartu jgħamil wahda, għaxu xsibu fil-dana u tal-ninja tirti law zaħira, għall-issa minnu, di ma nistax nil-beċċingin. Mxek, ċuni mixu. il-Yakuza jamlu darom għandhom speċi. Dik jedwa. Quite heavy il-Yakuza. Pero, Ovvjament ma li noħroġ minn hawn 3/4 tal-poplu mhux se jkellimni fuq di tat-tattoos. Kiku ħanejdek kiku minnhom il-ħbib u l-familjari tiegħek. Missa wasal il-birthday ta' 54, jaqbduk jorbtuk u jagħmlu lek tatu. U nagħmel lek kieku fuq rasek ħadd iderdejjem. Għandi tfal tnej minnhom bit-tattoos, ta' ma meġgħu jgħiduli ngħidilhom ismani. Jien ma toġobnix, mhux se noqgħod ngħid hekk jew hekk, ma jogħġbuni narahom. Ma ridomx fuqi, towa. Jina ma kellix kont nibza minn l-labra, ma ġajx. Ġifi jek t-tiprovek, ma t-veġġax. Issa, jina fil-biduet li islima qed inħossom bħala tim li jista jiġġielet sew lil ħamrun. Mhux il-ħamrun biss semmi tirabu li kemm Florjana u hemm Valletta qegħdin jagħtu u għad baqa' ħafna. Anka ma saxlok mhux tim li tarmieħ. Ma saxlok tim tajb ħafna, anzi tattikament jek tarom Dik fil-pitch. il-kara għadha mhux qed timpressjonani, ħankun onesti, però hemm qegħdin. Il-slima issa qrib ħafna li tkunu mal-ewwel tnejn fit-tmiem l-ewwel fażi, ħanejdu hekk. Fiħsibkom sa jannar tirranġaw xi ħaġa, pereżempju oħra, il-plejer Zammit li ġit-tifel ta' Pawlu Zammit, Andrej Zammit li jilab mal-belt. Ma ħattuħx għax it-tifel ta' Pawlu u stess forsi ma xtaqx jkollu ibnu taħtu jew ħarbilkom. De ma ħarbilniex. Tifel tajjeb ħafna. Tajjeb ħafna, naf li għandu għal-qalbu l-belt ħafna u koll. Naħseb ma kien zaħir missiru kien coach tal-belt, għallu għandu għal-qalbu l-belt ħafna. Bis minn aspet kalċistiku tista toħloqlok ħanajtek naqra tkun uncomfortable anki għal-coach u għat-tifel. Allora, mux għax ħarbilna, għax player interessanti joġobni ħafna, għamel id-debut man nazzjonal u koll. Min dem kien joġobni, kien għadu ma San Ġwanni ġiviri. Biss, le, toħloqlok naqra, fil-fat għatma d-diskutejni, jiena u l-coach għatma essa xkellimna liġi. Inti l-ek mistaħi sena, President. Mid-2011. Sentej ma l-ħaqtux lil-George jisiebek. Dak 17. George, mux naħseb liktar li lu President, wara ħiena fil-Premier. Għadak 17 years, U ilu 15 Premier. Minna li George. 15 Premier, jiena 15 u kan li sena minnom, le, sena waqaft, u sena Challenge League, għax sena minnom. Meta waqaft inti? Kien taħal Jeffrey Farrugia minna li Ekku. Unqala ħafna kwiet finanzjarju slima. Ekku. Verità. Xħajrek fin kwiet finanzjarju bħal dak taġġa titħol. Jien ma nistax nifhem. Ħanajdlek jien kont waqaft għonet kont għaddej minn naqra messy divorce fajti personali dak iż-żmien. Kelli ħajti naqra kont in a bad place imma ma tafx inti kelli ħafna stress personali. I know the feeling, għaddejt minn ġiviri. Kien naqra heavy dak iż-żmien, ħajti kienet naqra heavy, kelli l-żżar tiegħi li autistic 24 hours miegħu. U jiena dak iż-żmien kont waqaft, illum nista' ngħidha, kelli laqa insomma ma' xi supporters u kienu kritikawni għax dak iż-żmien kien hemm minn tnejn tlieta kritikawni għax minix korrott. U waqt id-diskussjoni. Riduk tixtri xi plejers. Le, ma għallu li riduk tixtri, ma kienu kritikawni fuqha. U jien dikinhar ġrat li xi ħaġa li min jafni sow ma tantx jien very in control tiegħi innifsi, very composed kif jgħidu. Dikinhar tlifta. Tlifta b'mod ikraħ ħafna. U ħanajtek, mux għal-komment biss, għax il-pressure li kelli dak iż-żmien f'ħajti. L-akkumulazzjoni tagħha konti li 9 years President, 10 years u kont għaddej minn affarijiet kbar u tlifta.
u d-deċidejt ħad deċiżjoni li jiena my time is up ħanajtek. Mbagħad is-supporters club kienu diġà minn wara dari kellhom xi laqat ma' Jeffrey kien qalhom ħajġib xi 25 million mis-Saudi jekk minn is-sejrs bal dak iż-żmien. U allura jien għattilhom isma' minix marbut mal-ebda siġġu jalla jiġu mhux 25 jiena supporter fl-aħħar mill-aħħar trabbejt ta' Sliema, ġenituri Slimiżi, nannit Slimiżi, kulħadd Slimiż. Li jiġri taġi ta' Sliema benfatt u kont warrabt. Wara mbagħad xi 7 xhur wara jekk Minister Żbar kien irriżenja dak iż-żmien is-Sur Farrugia u jiena f'April kienu ġew ikellmuni niftakar Alex Muscat li llum segretarju Andrea Zammittabona kien dak iż-żmien Viċi President. Kienu ġew ikellmuni biex nidħol lura għax Alex Muscat kien plejer masli. Kien plejer, ma dak iż-żmien le li qed ngħidlek kien. Kien daħal ħajtħol għadu ħajtħol segretarju xaħġek kien fil-komitat imma. Allura għandna bżonnok tiġi lura biex taqqat il-grupp għax kulħadd sparpalja u jekk ma naqdux il-grupp u nsibu soluzzjoni għal problemi sa 22 Ġun kellna deadline sa 22 Ġun jala irridu nagħtu ċwievet ta' Sliema Wonders l-MFA. Jien kont naqra reluctant li nidħol ħanajlek veritax ħajti kif għatlek. Kont għattilhom m'għandix ħafna. Kien hemm ġun kbar. Kbar ħafna. Kienu viċin 2 million dak iż-żmien u niftakar għadd komitat, għattilhom jien jekk ħanaqdu komitat nista' fiduċja. Kien hemm Andrea, kien hemm Alex, kont daħħalt lil Walter Arċola li kont Walter kien għadu mhux fil-komitat imma kif viċin tal-klab kien jgħinni wara l-kwinti ħafna kemm dom President. Alex ovvjament konna fusaw kien il-captain tiegħi, l-administrator, waqt li kien player, etc. Andrea ħabib intimi konna. Ġifieri insomma għad grupp ta' nies li jiena kienu ta' fiduċja tiegħi u għad ħabbatna rasna kif ħanżommu l-klabb miftuħ. Kien niftakar ċempilli anki l-President dak iż-żmien tal-MFA Bjorn u kien qalli provi dħol ħalli għall-inqas. Għamilt ħankun onest miegħek l-ewwel aħna konna minna pjan kif ħanaqtaw id-dejn u kif ħanżommu l-klabb fuq ħanajtek jibqa' Kien hemm plejer kelli hu 700,000, 700 li aħna ħallasna 700 u xi ħaġa lil FIFA, tru FIFA. Minħabba Plejers barranin, plejers li qatt ma labu magħna u fiċċewna l-kuntratt, plejer li qatt ma ġie Malta. Il-President qabel Jeffrey Farrugia ġifieri jagħmel kuntratti Għax ma' dawn. inti hemm regola li jien ma kontx naf biha illi għal FIFA għal Malta jrid kollok 3 firem, għal FIFA waħda. Aħna kellna ħanajtek dak iż-żmien ridna nħallsu wara ma tħallna f'Ġunju. Kellna deadline fuq rasna l-għana f'770,000 tru FIFA u mbagħad kien hemm djun oħra. Anyways, imma konna minna fassalna pjana ġdi l-iktar part importanti għalija, konna fassalna pjan jienu l-komitat li within 3 to 4 years minn għalija konna l-ewwel waħda. Naqtaw id-djun u nżommu l-klabb għaddej. Fl-ewwel season fil-fatt waqajna konna, for obvious reasons, konna l-coach era Pisano kien ġi, l-ewwel ġimgħa ta' wissu ġibnieh il-coach għax raqqas konna għadna tnajlek. Ma insomma, ħdimna bela għal ħafna, konna għadna grupp tajjeb ħafna, ħdimna ħafna u l-ewwel sentej ħanajt il-verità kont kif għatlek għaddej minn naqra ta' żmien ikraħ. Kont iktar il-persuna li infasslu l-idejat, insibu imma għamlu ħafna xogħol in-nista madwari kienu l-ewwel sentej. On the day, on the ground, għamlu ħafna xogħol in-nista madwari. Għaxina kont anke fi-challenge li kont assenti ħafna. Assenti mux mill-ground jew mill-offiċju ma mbagħad assenti on the day to day. Bissu mbagħad erġajt ħalt, is-setidjajt ħajti u bqajna naħdmu, ġifieri għandi grupp ta' nies fenomenali. Aħna maħniex komitat fi għandek 15 ruħ, 13 kard u 2 jaħdmu, maħniex hekk. 15. Aħna għandna 15 u jaħdmu. U l-flus minn fejn ġibu?
Minn budkom? Le, le, le. Xi ħaġa Qabel joħroġ mill-but. L-ewwel 9 snin hekk kont meta kont ħanajtek kont naqqat il-budget jiena l-ewwel 9 snin. Issa meta tħalt lura naturalment kienu żminijiet differenti, konna hemm nies iva li kontribwixxu imma l-maġġor parti ovvjament aħna niġru ħafna wara sponsors. Għandna l-vantaġġ ċertu affarijiet li aħna sliema fis-sens għax ċertu sponsors tiskanta peress li tkun hemm il-commercial. Slima tbieħ. Hemm il-commercial aspect Il-villaġġ, Ekku. belt, town, il-slima tbieħ. Ekku. Allura hemm min jiġi forsi jgħidlek hija la slima ninvolvu ruħna. Il-main sponsor tagħna fil-fatt għandu l-offiċini Tinja Point, Intervetin Gaming Company, illum nagħmlu l-podcast tagħna minn hemm il-programm minn hemm jiġifieri tgħin. Imma it's a very big jigsaw puzzle il-finanzi kif tiffinanzja. Illum għal-grazzja Alla ġibna dal-UEFA money u koll UEFA ddeċidiet li ttihom lill-Premier il-flus li kienu għal snin twal jinqasmu. Issa kit, tkun it-tieni ħamrun? Tibda triq issa li bdew il-ħamrun? Ħanajdlek, Iċ-ċans qiegħed hemm. ħanajdlek. Għalkemm issa għandek mal-Furjan, kont tal-ħodor. Jien li Il-logħba li jmiss. Inħobb nilab kontra l-Furjana. L-għonet għandi ħafna ħbib jim il-Furjana, u għet mill-ikbar ħbib tijaj Le, din il-Furjana. għal-nkejja. Le, u jina għak Għal-futbol. najdilom, l-izbaħ ħagġa l-inkejja sportiva. U għet mill-ikbar ħbib tijaj Tony Alamango ġifiri. Kont nuhu kafe mew ġimma l-oħra. Furjanis. Dok. Imma Pal Johan, per eżempju, konna skola fl-imkien aħna. U kien sena ikbar minni u ħuħ kien sena żgħar minni. U U konna. kon supporter tal-Furjana u jagħmel Mhux ħafna hekk, ġi tal-Furjana, mhux bħal hekk, kont supporter ta' Slima. Ma rrit nikxfu l-Johan li fil-water polo ma slima jżom. Vera? Jiftit jafuha. Nikxfu, sta ngħidulu tibżax. Għaxdak, għax trabbas li ma pitch maħna, tifhem, allura, le, ifimni, jien, ħanajdlek, għalija l-ikbar ħaġa, Le, mal-Valletta jmiskom intom mhux mal-Furjana, jmiss issa. aħna li Tielet logħba mbagħad mal-Furjana. jiena għalija parti li tirbaħ it-tazzi u hekk, l-ikbar ħaġa għalija li għamilta slima mhux it-trophies jew hekk. Għalija l-ikbar ħaġa li ġibt it-titlu li ma kenniex. Aħna konna squatters għal ma nafx kemm il-sena. Sowa. Il-fatt li aħna ħadna t-titlu tal-post wara ħafna snin, daw is-snin kollha qatt ma kellna t-titlu, kienet l-ikbar ħaġa lija. Konna l-ewwel klabb li ppreżentajna l-Commercial Project fit-2017 lil Clifton Grima, li incidentalment kien il-Viċi President tagħna. Tiftingima l-Ministru. Il-Ministru ekku. Dak kien segretarju, chairman tan-nursery u mbagħad sar Viċi President ta' Slima wkoll. Iġifieri bħala ħanajtek bħala għalija dawk li kbar kisbiet. Per intom li il-problema jien niftakar għandha anke meta kien hemm ħija magħkom. Di l-kelma kont qedtilu, għatlu ma bus, di ma jkunx hemm ħafna supporters, tim qawwi bħal dak, tim jirbaħ l-unuri. Ma tħossix, hemm differenza tara l-belt, tara l-ħamrun, tara bil-kirkara fl-aqwa tagħhom, tajjeb. Imma xi ħaġa ġo Slima ma nafx x'inhi, pereżempju, illum ara ħammorru mbagħad inkomplu. Ħammorru għal Black Antonieri għax għandi biċċa fuq Slima. Jiena il-logħba bejn il-Slima u bil-Kirkara rajta mid-dar fuq il-television. U rajt dak il-ħin iffoka t-television fuq 3 tfal. 3 tfal supporters li miżi, iċaxbu mal-iskurjaw, 3 tfal mill-aktar ħerwin. Suppost bat il-ritrat, pero jina unnek ħadd anka fotokopi tiegħu, 3 tfal ħerwin. Daw it-tip ta' supporters huma l-futur, daw ma 3 li miżi. Tajjeb li taħew kemm għandhom 8 snin, 9 snin, tarom jifirħu. Dawk iridu nġibu u daw li ngergerjin noqdu attenti bid-diskors ħażin li nitkellmu fil-ground għax dat tip jixorbuħ dak id-diskors ejja nimlew il-ground b'dat tfal, daw mhux tan-nies, daw ġew mal-familji tagħhom. Tajjeb?
Dik waħda. It-tieni waħda Henry Bonello. Henry Bonello darba l-oħra semmili il-coaches li kellu wara Gedin li ma tantx kien ħelu miegħu. Semmili diversi coaches u nesa jsemmi Żażu. Kien ċempilli għalli Żażu nsejtu buż li tista' tibdiet l lest rekordjat. Nixtieq nselli għaż-Żażu, nixtieq nselli ħabib tiegħi kbir. Għalhekk jiġifieri ma nsik Żażu, Henry. Oħra, nisma' ċertu kommentaturi. Fallew iċ-chances. Għax laqat ngħid tlieta Henry Bonello. I'm sorry, ma fallejt chances. Henry Bonello huwa parti mill-logħba, Henry Bonello huwa parti mill-11 fil-ground. Palma il-falli il-plej li qed jipprova jiskorja u jarmih. Imma l-gowl li qiegħed hemm biex jilqa'. Ġifi din ma niflaħix jien li l-kummentaturi jgħidlek falla ċans, le, laqa. U dak bħalma l-attakkant jiskorja il-gowl li qiegħed hemm biex jilqa'. Issa, irrid infakkar ukoll il-Filip Farrugia, il-referi, li ma keċċiex il-Henry Bonello ġimagħtejn ilu. Fil-fatt, il-referi ta' Sliema kontra Birkirkara ta' risposta sur Filip Farrugia. X'kellu jsir dakinhar? Għax dak ukoll għamel a violent foul u tkeċċa kif kellu jitkeċċa. Ġifieri, ir-risposta ta' jgħidlek il-football video support plus referi kollega tiegħek Filip Farrugia. Irrid ngħid ukoll proset lil Mark Attart u lil Alfred Attart, però l-iktar lil Mark Attart għall-logħba Ħamrun Valletta. Għamel kummentarju eċċezzjonali, għajmek minn fuq is-siġġu, jirrajta mid-dar. U da meta tqis il-professjonalità tiegħu. Dak huwa Ħamrunis minn demmu, Ħamrunis pur u fl-istess ħin kapaċi għajja gowl għal-belt, kapaċi għajja gowl għal-Ħamrun jibqa' għaddej, ifaħħar dak li jagħmlu tajjeb il-belt u dak li jagħmlu Ħamrun. Dik il-professjonaliżmu, prosit Mark, u blajnuna wkoll li kellek ta' Alfred Attart. Issa, dwar il-video, football video support. Idea tajba, fil-fatt, deret tajba mill-ewwel ġurnata li ntlabet l-MPL, top 6, però hemm problema. Tista' tnaffar in-nies u fuq dista nkellmek, tista' tnaffar in-nies mill-ground minħabba l-fatt li jien li qiegħed id-dar nara x'ġara. Però n-nies ma jarawx. Ara barra minn Malta hemm niskin kbir u jarawx qed jara referi u x'qed nara jien mid-dar. Mela jien tal-li ħallastu morti ground li nista' nagħmel nċabċab jew insaffa lir-referi tal-li ħassru jew tal-li taħ. Għax jien ma rajtix ir-referi u n-nies mid-dar. Jien għalija dik m'għandix tkun hekk, għandu jkun hemm big screen fil-ground ħalli jaraw in-nies li hemm fil-ground għax fer naf dawk ħarsu biex marru hemmhekk. Ħassru għaliex li jistgħu jagħmlu forsi jkollhom il-mobile, ikollu t-television fuq il-mobile u jaraħ fuq il-mobile. Dak jista' jagħmel. Nixtieq ukoll ngħid xi ħaġa kitibli ċertu Nick Gatkolejro li miżewweġ Pollakka. Daqalli ftit jafu li 25 tifel u tifla li kienu qed jakkompanjaw lil plejers l-uffiċjali it-tnejn fil-għaxija kienu kollha mill-iskola Pollakka f'Malta, ta' Malta, Polonja qed ngħidu. Skola tiltaqa' nhar ta' Sibt biex tgħallem il-lingwa, l-istorja u l-istudji soċjali. Nofs it-tfal kellhom ġenituri mħalta Maltin Pollakki bħalu, għax hu miż-żewġ Pollakka u għandu t-tifel Pollakk u nofsu Malti. U n-nofs ieħor kellhom ġenituri Pollakki li jgħixu jaħdmu hawn. Probabbilment ħadd mill-plejers ma kien konxju ta' dan il-fatt, il-plejers stess ma kinux jafu. Il-25 li kien hemm kollha kantaw kemm l-innu Malti kif ukoll dak Pollak u di sabiħa immens. Sabiħa ħafna. Sabiħa immens. Anka dawk li għandhom ġenituri Pollakki kantaw it-tnejn li huma. Nick Gatkolejro fil-fatt organizza l-esperjenza għal daw it-tfal b'għajnuna ta' Matthew Spiteri Gonzi mal-MFA u l-iskola. Apparti minn hekk, għenu koll l-MFA biex tippromuovi l-bieħ tal-biljetti mal-komunità Pollakka. U bena bieħ 7,000 biljett lil Pollakki. Daqshekk kien hemm Pollakki. Iva, 7,000. Fuq 3 ġimgħat, West A, Millennium F u 75% tan-Nord Stand. U l-MFA tagħtu rigal. U dan rigal kien li t-tifel tiegħu Julian kellu xorti l-iskolta lil Robert Lewandowski fil-ground. U hawnhu issa nistgħu noħorġuh bil-kulur
għandi ritrat it-tifel Julian ta' Niggat Kolero ma' Lewandowski li huwa l-eroj tal-Pollakki, dan mu Pollakka. Tal-aħħar il-dwar u kemm kien hemm tendenza fil-logħba Ħamrun Valletta is-Sibt. Ħamrun kellhom 1460, Valletta kellhom 1504 għaddewhom b'40. Fl-ewwel logħba kienu għaddewhom xi 200 il-Ħamrun lil Valletta. Kien hemm fil-VIP 448 u fl-Skybox 56. Il-total kien 3468. Però daħlu għall-ewwel darba tinsiex kien hemm li under 16 jidħlu b'xejn issa, tajjeb, u kien hemm li daħlu b'xejn under 16 203. Prosit lill-MPN u lil min ġitu din l-idea. Konna qed nitkellmu dwar dawn l-affarijiet dwar iż-żgħażagħ li qed ngħidu fuq is-support. Aħna kellna increase ta' support funnily enough meta nżilna fiċ-challenge. U niftakar il-lob ta' Challenge League kienu jkunu ippakkjati logħba wara l-oħra. U to be fair ma' supporters tagħna baqgħu jitilgħu anke wara Challenge League. Jien illum il-ġurnata nsib ħafna supporters li jitilgħu li involuti, vera għandna ħafna tinsiex ta' slim amazing population kbira, hemm ħafna foreigners jgħixu hemm, illum il-xismu nbidlet nara. Imma xorta jien rajt increase wara Challenge League ta' supporters li miżi follow jaw l-klab. Ħanajdlek il-verità di fil-kultura tagħna jekk toqgħod tara. Jekk toqgħod tara fil-passat kemm kienu ikun hemm nies kienu ikun ippakkjat. Illum in-nies jaraw ħafna logħob fuq it-television. Jien xi kultant nibda Intom tieħdu xi ħaġa mit-television. Le, għalissa le. Isegwu ħafna television. Isegwu ħafna. Lobbiet. Beħem missejthom ma rajthom. Hemm arranġament bħalissa ma insomma imma eventwalment żgur ħanibdew nieħdu qabel konna nieħdu ħmerija. Jekk Mr. Żball xi €1000 konna nieħdu, kienet ħmerija. Imma interessa u kbir, jiġifieri jekk taħseb li tasli ma' nies ma jiffollowjawx il-futbol. U jifollowjaw ħafna u ħafna. Ġviri, nkun nixtieqhom Riklam fuq il-flok, fuq il-television jiswa ħafna. Ekku. Ekku. Firi hemmhekk U dik parti mill-selling point tagħna meta nkellmu x'ismu. Kit issi għaddiet. Għaddiet diġà? Għaddiet. Dis-sena fejn għandek f'moħħok li tasal. Ifimni aħna l-inqasu l-iktar il-lik. Il-punt ta' tluq kien aħna meta bdejna u għamilna dat. Nemmel li għandkom tim qawwi. Jiena u sħabi ġifieri ma poġġejna biex nfasslu t-tim, tinsiex bdejna nfassluh wara li lajna mill-Ewropa. Ġifieri dik kien lajna mill-Ewropa aħna meta rebħu l-Hibs it-trofi. Lada fil-ħodu, neddak il-lejl jiena u sħabi bdejna jitkellmu x'direzzjoni ħanieħdu. Ġifieri aħna naħseb armajna tim biex niċċallenġjaw għal kull ħaġa li hemm. Maximum taf x'inhu, il-minimum huwa rep ta' xi unur żgur. Jew l-Ewropa. L-Ewropa is a bare minimum għalija, ma importanti. Il-ġubilin ħanfakkarkom mela s-sibt 29 ta' Novembru għandek mosta kontra Slima fis-Centenary mal-mosta Entu George. Tajjeb, din tispiċċa kif tispiċċa, kulħadd imur għall-ikla George Kitchen. Faċċata tal-Parlament. Faċċata tal-Parlament. Jekk ma jkunx hemm post, idħlu fil-Parlament kulu hemmhekk. Imbagħad għandek Zabbar kontra Sebbuċ. Warajkom. Il-ħadd 30 ta' Novembru National Stadium, Valletta kontra Ħamrun, tajba mensa u ta' 20 kontra Massaxlok. Imbagħad l-4-3 ta' Diċembru is-semifinals taż-żewġ logħbiet u l-final 8 ta' Diċembru. Ekku. Mela, ġifi għandkom ċans għall-ewwel tazza wkoll. Interessanti ħafna. ħafna ġifieri. Il-Furjana mhumiex hemm darba. Thank God. Tifhimni ġifieri tistgħu tabżuhom buħra. Ċastakom. Nsemmu għall-Furjanisi kollha u
Johan ħabib tagħna wkoll. Ekku. U hemm ħafna fil-MFA li huma Furjaniżi. Żgur, għandek il-President, Matthew Paris. il-Viċi-President. Matthew Paris. Ekku, għandek ħafna nies Naħseb imlaħqin għal Nabil għandek l-MFA. moħħ li hu Furjaniżi. Ma naħsibx ta' Ma jgħidx, ma I'm very nice guy. Nice guy. Miżewġ il-rabat il-ranġa ġifiri, bil-forsi. Ma nafx imma u ħafna, ma għandi ħafna ħbib hemm qed niċċajta. Mela, anke aħna ċajta u naħdek sabieħ. Nixtieq qabel ma nagħlqu wkoll nirringrazzja sħabi tal-appoġġ kontinu il-kumitat għax mingħajrhom dax-xogħol kollu volontarjat huwa kbir illum. Min jagħmel volontarjat huwa kbir. U nixtieq nirringrazzja sħabi ħafna. Thank you, Keith. Inselmilkom niltaqgħu bħallum ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija għal podcast li jmiss. Tarawni, għax ma narkomx. Ciao. Proset.